l-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Dan il-jum tal-ħadd, il-jum tal-festa ta' Kristu ħajr xoxt, hekk nilqgħukom fostna f'dan is-santwarju għażiż. Meta ngħaddu mit-tempesti, Ġesu se jgħaddi flimkien mal-Apostli qalb tempesta li huwa jsikket. M'intix magħna, m'intix tara kif se nerqu. Il-mulej qiegħed magħna kontinwament, partikolarment niftħulu qalbna llum għal din l-Ewkaristija li qegħdin noffru b'suffraġġju ta' Ġimmi Kassar. Ħuti ejjew nitolbu maħfra min nuqqasijiet, mid-dnubiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik, mulej ħnina. Inti tama għal min imut fidejk, Kristu ħnina. Inti lena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Flimkien glorja l-Alla, fl-oli tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu għamel mulej li kollna biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh, għax inti qatt ma tċaħħadna mit-tmexxija tiegħek. U inti twettaqna sħiħ f'imħabtek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġob. Il-mulej wieġeb lil Ġob minn ġod tempesta u qallu: min kien dak li għalaq il-baħar bibien? Meta damb qawwa ħareġ mill-ġuf, meta bisħab libbistu u bidilam fisqejtu, meta truf tiegħu qetlu bħala xabtiet u bibien li bihom għalaqtu u qetlu sawn biss tasal u mhux aktar. Ma taqbis minn hawn il-qawwa ta' mwieġek. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lil Alla. Sarm risponsorjali ngħidu flimkien roddu ħar lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ngħidu flimkien roddu ħar lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Dawk li baħru fuq l-iċfina li jinnegozjaw fuq l-ibra bla tarf, raw l-opri tal-mulej u l-ġubiet tiegħu f'qiegħ il-baħar. Ngħidu flimkien roddu ħar lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. U ordnaw qajjem rifnu li anqal imwieġ il-baħar. Olow sa smawiet u niżlu sa qiegħ il-baħar. Qalbhom titferfel bil-biża. Ngħidu flimkien roddu ħar lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għajtu lill-mulej fil-hemm tagħhom u mid-dwejqa tagħhom ħelishom u biddel ir-riefnu f'żiffa u sikket mowġ il-baħar. Ngħidu flimkien roddu ħar lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Huma ferħu għax ibnazza u wassalhom sal-port li xtaqu. Ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu, għall-ġubiet tiegħu mal-bnedmin. Ngħidu flimkien roddu ħar lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti li mħabba ta' Kristu iġġelna naħsbu dan, li wieħed miet għal kulħadd, mela kulħadd miet.
U miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu ma jgħixux għalihom infushom, imma għal dak li miet u rxoxta għalihom. Għalhekk aħna ma narfu lil ħadd skont il-ġisem, jekk arafna lil Kristu skont il-ġisem, issa ma narfuhx aktar hekk. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr li l-Alla bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Profeta kbir għanfosna u Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom, qarim il-Vanġelu skont San Mark. Darba fl-għaxija, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies, ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u miegħu marru dgħajjes oħra. U qam riefnu, il-mewġ beda tieqa għal ġo d-dgħajsa, hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma u kien fil-poppa rieqet fuq imħadda. Qajmuh u qalulu Mgħallem, da qisu mhu xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam, ordna lir-rieħ u qal lill-baħar, iskot, biżżejjed, u r-rieħ waqaf. U waqgħet kalma kbira u qalilhom dal-biża' kollu għaliex? Mela m'għandkomx fidi? U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin, dan minnu mela, biex saħansitra ir-rieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej tifħir bil-qari tal-Evanġelju nitnatfu mid-dnubiet tagħna. Tolqotni ħafna f'dal-Vanġelu żgħir għal dan 12 ħadd matul is-sena. Dik is-sentenza li jgħid Ġesu meta kollox ikun għadda l-maltemp ikun waqaf. Ġesu jdur lejhom u jgħidilhom dal-biża' kollu għaliex? Mela fidi m'hemmx? Mela fidi m'għandkomx? Ħammurru bil-mod il-mod għax aħna lkoll ngħaddu mit-tempesti. Dil-ġrajja li San Mark qed jagħti biex in-nies tgħid imma da minnu, imma da x'qawwa għandu, imma da x'isarraf. Dil-ġrajja setet kienet vera daqskemm seta' uża Ġesu biex jurina li aħna wkoll ngħaddu mill-irwiefen. Il-maltemp u t-tempesti għax minn minnkom, minn minna. Xi darba jew oħra ma daqx ix-xewk jew l-għoliq tal-ħajja. Minn minna ma għaddiex mill-biża' jew mill-qtieħ il-qalb. Minn minna ma ħassx li f'mumenti partikolari id-dgħajsa tad-dar tiegħu, tal-qalb tiegħu dieħel l-ilma u qiegħda tereq. Min minna ma jsaqsix x'se jsir minn uliedna, x'se jsir mill-ġenerazzjoni futura. Min minna ma jsaqsix x'se jsir mill-Knisja li bħal dik id-dgħajsa qiegħda tibla l-ilma u qed titqal biex iżżomm fil-wiċċ. X'se jsir? X'se jsir? Għalhekk Ġesu bir-raġuni jgħid il-fidi tagħkom fejni, però ħammorru bil-mod. Jekk din hija tagħlima kbira li waqt it-tempesta mhux se jħallina weħedna, hija realtà li kull minn minnkom mar Holy Land, Iżrael, il-Palestina, waħda mill-ġranet
tkun propju fuq dan l-ilma li minnu jitkellem Ġesu, jarġuk bid-dajsa u tieqaf hemmhekk u jinqara dan il-Vanġelu. Hija din l-għadira illi f'ħakkatajn għax hija mdawra bil-muntanji hemm xenarju mill-iktar sabiħ, imma ir-rieħ tant jobrom li jsir qisu l-embut u tempesta toħroġ fil-bnazzi u tispiċċa fil-maltemp f'ħakkatajn. U Ġesu jgħid lid-dixxipli ejjew naqsmu għan-naħa l-oħra. Interessanti li qed jgħid meta x-xemx niżlet u fid-dlam x'se tagħmel? Ma kienx hemm elettriku, ma kienx hemm elementi li jdawru il-bniedem fid-dlam, il-poter, is-seta tad-dlam kważi kważi jitħawwat, jinfixel. U għalhekk għalkemm aħna fid-dlam jgħidilhom ejja naqsmu in-naħa l-oħra, m'hemmx ħafna għax f'sija u kwart tagħmilha l-għadira, imma li taqsam hija din il-kelma li l-poplu meta kien ilaqqad bil-frosta, meta kien skjaf taħt l-Eġizzjani, kellu jaqsam minn dak il-baħar biex jasal fl-art tal-ħelsien, l-art imweda. U hawnhekk Ġesu qed jgħid ħanaqsam jien magħkom. Int li qiegħed fil-vizzju, tibqax. Int li tħossok imdejqa jew imdejja, aqsam. Tibqax imwaħħal mal-bniedem il-qadim. Tibqax imwaħħal mad-dnub. Tibqax imwaħħal mal-qtih il-qalb. Tibqax imwaħħal mal-passat ħażin. Hekk Ġesu illum qed jgħidlek naqdef miegħek biex naslu n-naħa l-oħra. U aħna nafu li saqajnaw mal-art imma maħniex għalaw qalbna fih. Ejja naqsmu u qegħdin naqsmu. Imma x'jiġri? Qam rifnu u l-mewġ beda tila u l-ilma beda dieħel ġoddajsa. Ara l-elementi tan-natura. Ħbib tiegħi, filli kollox bnazzi u filli jibda jinqala l-maltemp u tibda tgħid imma dil-problema mnen ħarġet, imma b'dis-sitwazzjoni mnen ġiet, imma dawn id-diffikultà x'iridu jgħiduli bihom, imma Ġesu għax ridna ngħaddu, immissu l-qiegħ xi kultant f'ċirkustanzi ta' tbatija, taqtih il-qalb, ta' sofferenza, ta' solitudni, meta nitilfu l xi ħadd ta' għażiż. X'irid jgħidilna Ġesu? Interessanti illi ġib dettal Ġesu rieqed fil-poppa. U hemmhekk tiġi d-domanda tagħna, oj, qed tara li qed nerqu, oj ma tagħmel xejn. U hekk jiġri meta aħna nisma' jien immur il-Knisja u t-tifla tiegħi kellha tgħaddi minn dan. Jiena nitlob u mur tapinu imbagħad kellna ngħaddu minn tant diffikultajiet, tant provi. Mela ma mmurx, minn ma jitlobx u minn ma jmurx u xorta għaddej. Mela jien ħanamel bħalhom u t-tentazzjoni tkun kbira. Veru? Veru? Mal-temp. Irrifnu. Ir-riħ. U inti rieqed hemm. Daqjat sew. Interessanti li l-Vanġelu jkompli. Mena aħna li se mmorru d-dar se nħabtu wiċċna ma' ċirkustanzi li għandna. Min għandu salib u min m'għandux salib għandu domna. Imma hemm ċirkustanza illi lilna tpoġġina fi prova, anki jekk nemnu, anki jekk aħna nies ta' fidi jew tal-Knisja jew ta' fidi żgħira. Ġesu li jrid jgħidilna hemm barra mhux se jinbidlu ċ-ċirkustanzi imma jien se nkun miegħek. Taħseb li jiena rieqed, ara x'jiġri. Imbagħad qam malli marru qalulu se nerqu. M'intix tara fejn wasalna? Imbagħad qam, ordna l-riħ u qal lill-baħar, ħammorru bil-mod. Il-verb qam huwa l-verb tal-irxoxt għal San Mark. Meta fil-kapitlu 14-15 jiġi biex l-istess evanġelista jgħid Kristu ma baqax fil-qabar, Kristu ma għadux taħt il-mewt, Kristu ma baqax mejjed, juża dal-verb. U issa Ġesu qam u fuq il-baħar u fuq l-irwiefen għax fil-baħar hemm il-mewt. Hemm is-seta tax-xitan, hemm is-seta tal-ħażin. U issa waqt li qiegħed f'dik l-istatura tal-irxoxt qed jgħid iskot biżżejjed. U l-Vanġelu ta' San Mark dil kelma iskot, shut up,
biżejjed għala ħalqek iqaf din jużaha x-xitan. Hawnhekk Ġesu issa li għaddina, se jgħaddina għan-naħa l-oħra qed jgħidilna x-xitan ma jistax jirbaħ. Il-mewt miegħi mhix l-aħħar kelma għax jien irbaħt. Irbaħt il-mewt bil-qawmien għalhekk qam. Id-dnub tiegħek u tiegħi, il-vizzju tiegħek u l-vizzju tiegħi, id-diffikultajiet tiegħek mhumiex l-aħħar kelma. Ġesu tagħna u ikbar mid-dnub tagħna, u ikbar mill-mewt tagħna, u ikbar mid-diffikultajiet tagħna. Dan hu Ġesu għalina. U dak il-ħin il-baħar siket u waqgħet kalma kbira. Attenti eżes tiegħi, jekk Dun George Preka kien jgħid min jemmen waqt il-prova kollox, aħna ħanidħlu fil-port u nitfgħu l-ankri fil-port, jiġifieri taqa' kalma. Xi kultant inkun qiegħed ħdejn xi ħadd li qed imut u ngħid imma dil-mara qed tgħallimni lili kif qed tmut. Ġiel iltaqajt ma' missier filli kien f'saħħtu u filli naqa' ta' mikrobu ma tarax. Jekk mhux bil-mikroskopju hekk iniżlek iġibek xejn. U jien ngħid imma dar raġel li tant stinka l-familja, li tant ħadem, li tant bata. Qed jgħallimni lili illi hemm kalma u minn ġejja dil-kalma. Int li tlift il-żewġek, il-martek, il-bintek, il-libnek. X'kien qed iżommok dak il-ħin meta għaddejt mill-maltempata, meta għaddejt mill-lejl tal-ħajja, meta għaddejt mid-diffikultà, x'żammek? U fil-fatt in-nies bdew jgħidu ma da minu. Id-domanda kontinwament hija ta' San Mark. Il-Vanġelu li huwa l-iqsar u l-eqdem li qed naqraw dis-sena, dak ta' San Mark li kien ma' Pietru, fil-komunità ta' Ruma, il-ħin kollu jgħidilhom lin-nies da minu. Sa ma' ċenturjun jarah imut u wieħed barran jgħid da li bentalla, da Ġesu li bentalla u bir-raġun illum. Da minu li sikket il-maltemp tal-ħajja tiegħi. M'għandniex bħalu. Da minu li rebaħ il-mewt bil-ħajja, Ġesu. Da minu li refa fuq spallejh fis-salib tiegħu id-dnub tiegħi. Da minu illi li jagħti sens il-ħajja tiegħi, jagħti direzzjoni lil ħajti. Da minu li kapaċi biss jagħtini l-paċi li ma tinxtarax bil-flus. Da minu u Ġesu. Ħanispiċċaw u billi qegħdin tapinu u l-bieraħ fakkarna l-anniversarju ta' meta l-Madonna sejħet il-Karmela Grima ftit wara l-10 ta' filgħodu. Kien 22 ta' Ġunju tal-1883. U l-Madonna qaltilha hija ejt 3 Ave Marijiet ta' dunuta kemm ġismi dan fil-qabar. Se jgħaddi kważi sena, inti ma tkunx tista' tiġi iktar. U dal-messaġġ qed jasal għalina llum bħala tama. Il-Madonna f'dan il-kwadru, f'din il-pittura, f'din l-ikona devota mirakuluża qed tagħtina messaġġ. Għaliex? Għax l-antiki lill-Madonna kif ngħidula fl-Latanija kewba tal-baħar, Stella Maris, il-Madonna ġiet imħarsa biex mhux biss lis-sajjiet għal mal-temp twaslu fil-port kif juru tant pitturi tal-ex voto hawnhekk li ġabuhom sa mill-antik biex jgħidu grazzi l-Madonna meta kienu mitlufin qalb il-ħalel, id-dlam u l-mewġ għax ma setgħux isibu l-port. Lill-Madonna għalula dejjem o kewba tal-baħar wassalna. U aħna qed ngħidula l-Madonna, kun magħna fil-mument tad-dlam, tal-maltemp, tal-irwiefen tal-ħajja. Madonna tapinu. Ħallina nħossu li Ġesu mhux se jitlaqna waħedna. Ngħaddu minn xiex ngħaddu. Anke meta mmissu l-qiegħ qalbna se tibqa' tħalla. Madonna tapinu. Kun magħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla.
imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuha. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej minn missieru mill-liben, li jum mweġġaħ flimkien mal-missieru mal-liben u tkellem b'fom il-profeti, knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistaqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Dalqtih il-qalb kollu għaliex. Fejni il-fidi tagħkom? Ejjew bil-fidi nresqu t-talb tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek, il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, is-saċerdoti l-aktar dawk li se jippritkaw illum biex mimlija bl-Ispirtu tiegħek iwasslu l-kelma tal-ħajja u l-verità nitolbu. Nuqqas ta' fiduċja fil-paċi fid-dinja biex il-gwerer ma jkomplux jitkattru u l-imwiet jiżdiedu biex jisktu l-armamenti u mhux biss ikun hemm paċi hemm barra, ikun hawn paċi hawn ġewwa fil-familji u l-qlub tagħna nitolbu. Il-morda fid-djar u fl-isptar, dawk li rċevew riżultat qiebes fuq saħħithom, dawk li qed iħabbtu wiċċhom ma' mart terminali, dawk li qed jitolbu għal-wilt, dawk li tilfu l-xi ħadd għażiż, dawk li qalulna nitolbu għalihom l-aktar il-bieraħ u se jiġu wkoll illum, u dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, għat-talb ta' Omna Marija, il-Verġni mbirka ta' Pinu nitolbu. Ismana. Għar-ruħ għażiża ta' Ġimmi, il-mejtin tal-familja Kassar u l-mejtin tagħna nitolbu. Ismana. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art, xogħol tal-bniedem, minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Il-qamu lej sakrifiċċju ta' tpattija u tifħir, għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek dil-qalb mimlija mħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfo qlubna l-fuq, nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej tajjeb, ta' ġita s-salvazzjoni tagħna dejjem kull imkien inroddulek ħajr. B'dem ta' ibnek fuq is-salib, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, erġajt ġbartna aħna wliedek. Id-dnub kien xerridna, kien bedna minnek. Imma l-qawwa tal-grazzja tiegħek għaqditna miegħek u bħala poplu miksub minn Alla. Il-Knisja, il-ġisem ta' Kristu, it-tempju tal-Ispirtu Santu għat-tifħir u l-glorja bla qista mħabtek għalhekk mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis.
mulej qalbi. Imbirek minn ġej. Għaddis ta' sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijak jisiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħibati għal-ħobs raddil-ħaj qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġarad il-ħaj, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu, jixorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, kull darba nixorbu dal-kalċi sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħaj għax intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Jimmy Kassar, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbu, katililna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk, insebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi kemm aħna xortina tajba li Ġesu jata huwa l-istess wieħed li kapaċi jisikket il-maltempata ta' ħajtek. Huwa l-istess Ġesu li qed jgħid lilna li abbandunajna l-fidi, jiġifieri l-fiduċja tagħna fih. U aħna anke tal-qrib li l-Alla qed ngħidulu m'għandix bżonn qudies, m'għandix bżonn imur nisma' l-kelma tal-Alla, m'għandix bżonn nitqarben. B'xi mod jew ieħor qed ngħidulu jiena ngħaddi minn għajrek, m'għandix bżonnok. Hekk il-mulej qed jgħidilna se tiġi darek mal-ħajt u l-fidi tiegħek fejni nitolbu missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, ħatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu, dak li qed l-Apostli qed tgħidu lilna. Inħallilkom islien, natikom il-paċi tiegħi. Tħarix lejn nubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija isliem, għatija l-għaqda li inti trid fija, għax inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Nejdu fl-imkien ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf. Leave
qegħdin fix-xahar ta' Ġunju hekk ngħidu din it-talba qalb imqazza ta' Ġesu jiena. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Qalb imqazza ta' Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu int mulej ġedditna tajjixna bil-ġisem u d-demm għażiż tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għenna biex niksbu għal dejjem il-fidwa li blajda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-mistera qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Nħeġġukom biex hekk inkomplu l-erbat tal-Madonna bitħejjija għal-lejt tas-sajf fil-festa ta' Santa Marija. Nar l-erba li ġejja jkun hawn programm speċjali hawnhekk hekk biex inżuru lill-Madonna u min ma jistax ikun hawn fiżikament jingħaqad magħna spiritwalment, anke permezz tista' tingħaqdu magħna permezz tal-mezzi soċjali. Ħanitolbu fl-aħħar għal min jixtieq dak li xtaqet il-Madonna hawnhekk u lil Karmela Grima qaltilha għid 3 Ave Marijiet ħalli tiftakru n-nies għadu nur ta' kemm il-ġisem tiegħi dam mitfum fil-qabar imma hemmhekk ma baqax. Għax ma baqgħetx hemmhekk hi laqas il-mejtin tagħna u lanqas aħna destinati li nkunu ma' Alla. Dan huwa s-santwarju Marjan tat-tama li l-bniedem illum għandu tant bżonn. Nitlob għall-emigranti li ġew mill-bogħod u jiġu jżuru l-Madonna. L-intenzjoni għal kull wieħed u waħda minnkom l-aktar dawk li għandhom bżonn xi grazzja speċjali. U nitolbu għal dawk li qalulna biex minn das santwarju min riġlejn il-Madonna hawnhekk f'riġlejn il-Madonna nitolbu għalihom. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ngħiduha bil-qalb, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-ħadd ittajjeb il-kulħadd u morru fil-paċi ta' Kristu, ir-roddu ħaj lill-Alla. Madonna